Fond fis-skiet, dar li fiha jsiru affarijiet kbar. Dar li fiha jinġabar ikel, ħaxix u dak kollu li familja jkollha bżonn sabiex tgħix b'mod diċenti, fejn dak kollu li jsir, isir mingħajr daq ta' trombi. Iżda mhux biss, f'din id-dar jiġu offruti wkoll servizzi ta' social workers u servizz ta' għajnuna holistika. Is-sib filgħodu l-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Mary Grek għamlet żjara f'din id-dar fejn mal-wasla tagħha hija ntlaqet mill-fundatur ta' Fond fis-skiet Ivan Bartolo. Mary Grek qalet propju f'dan il-jum għalkemm hija festa il-qampina tal-bieb ma waqfitx id-duq. In-nies ma waqfux ġejjin għall-għajnuna. Iltqajt mal-Onorevoli Ivan Bartolo u tim sieħ tiegħu li qegħdin jaħdmu jiftħu l-bieb il-ħin kollu kulħadd bil-każ tiegħu jgħinuh bil-flus, bil-għajnuna psikoloġika, iċemplu matul ix-xahar biex jaraw x'hemm bżonn. Dawn in-nies jidħlu fid-dinjità ta' dak li jkun li jkollu bżonn li jtella dik id-dinjità u jtuha xi ħaġa speċjali. Sempliċiment b'affarijiet bażiċi però mbagħad b'qalb tad-debb. Hija stqarret magħna li l-volontiera li jaħdmu f'din id-dar ħaqhom l-aqwa premju tas-servizz impressabbli li qed joffru. Minħat tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo saħaq li bħala dar jgħinu madwar 50 familja. 50 familja bi bżonnijiet differenti iżda li għandhom xi ħaġa komuni, dik li jixirqilhom dinjità. Nilqgħu b'dinjità bil-kafe, bit-tej, kemm bżonn bl-ikel, nagħmlulek il-fjuri, għaliex anke jekk inti ħafna drabi jgħidulek ommi jiena ġejt hawnhekk mhux posti, le, inti hawnhekk postok. Inti hawnhekk kien hemm persuna pereżempju qalet ġejt f'ħin ħażin. U aħna għadniela lew, aħna preparajna da kollu għalik, għaliex għalina kull bniedem ifisser dinja. Ivan Bartolo saħaq li dawk kollha li jiġu għall-għajnuna mhux biss jingħataw ikel u dak kollu li għandhom bżonn, iżda jingħataw ukoll sapport morali fil-waqt li jibqgħu jiġu segwiti għal sena sħiħa.